Dawk li jagħmlu użu mill-medja soċjali jridu jkunu aktar prudenti x'jagħmlu x'jiktbu online u għandhom jirrealizzaw li għal dak li jiktbu jridu jerfgħu ir-responsabbiltà. Saħaq dan il-Maġistrat Joe Mifsud waqt li kien qed jagħmel referenza għal kawżi li saru fil-konfront ta' 3 persuni li kitbu kliem ta' mibeda fuq Facebook wara l-inċident li fih kien involut il-kuntistabli Simon Xkembri. Fil-fatt quddiem il-qorti tresqu rit Mark Borch ta' 28 sena, Kylie Kutajjar ta' 21 sena u Joseph D'Amato ta' 24 sena li l-koll wieġbu li mhux ħatja tal-akkużi miġjuba kontrihom. Il-Maġistrat Mifsud qal li l-qorti għajjiet minn dawn is-sitwazzjonijiet u diġà ġibdet l-attenzjoni dwar in-nuqqas ta' edukazzjoni dwar kif tintuża l-medja soċjali ta' kuljum anke nies li għandhom ċertu responsabilità itellgħu posts qabel jaħsbu u mingħajr ma jirrealizzaw li għandhom responsabilità speċjalment meta jkunu jirrappreżentaw ċerti istituzzjonijiet. U qal li l-qorti tifhem ix-xokk li l-pajjiż għadda minnu wara l-inċident ta' tlieta imma l-pajjiż jaħdem bis-saltna ta' dritt għaliex hu pajjiż ċivilizzat imma attakki bħal dawn jimminaw l-ordni fil-pajjiż.